Inselmilkom. Illum il-ħamis 26 ta' Awwissu nilqakom għal Quddiesa u Rużarju u mmexxija mill-Arċisqof ċal-Xikluna. Il-ħajja tagħna tixbaħ il-ħajja ta' Qaddej li sidu fdalu ħafna fidejh. Dan ifisser li għandna responsabiltajiet differenti x'naqdu min ħaġa u min oħra. L-importanti huwa li nisħru u li nkunu lejali lejn ir-responsabiltajiet li fdanna l-mulej. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Ħutijew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla int taqqat il-fidili tiegħek flimkien bil-femiet kollha tagħhom u tiġburhom rieda waħda bejniethom. Għamel il-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-lub tagħna jieqfu fis-sod fejn hemm tassew ilena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jalla l-mulej ikatrilkom u jfawwarkom bl-imħabba għal xulxin u lejn kulħadd. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti, aħna għamilna l-qalb minħabba fikom u l-fidi tagħkom fin-niket u dbatijiet tagħna. Issa ngħixu għax intom sħaħ fil-mulej. Kif nistgħu niżżuħħar lil Alla għal dan il-ferħ kollu li għandna minħabba fikom quddiem Alla tagħna? Lejl u nar nitlob fuq li nitlob biex nara li l-wiċċkom u ntemm kull ma jonqos fil-fidi tagħkom. Mhux li kienu Alla nnifsu missierna u Sidna Ġesu Kristu jwittulna t-triq għal għandkom. Jalla l-mulej ikatrilkom u jfawwarkom bl-imħabba għal xulxin u lejn kulħadd, l-istess bħalma aħna nħobbu lilkom, ħalli jqawwilkom qalbkom u jkollkom qdussija bla għajb quddiem Alla, missierna, għal meta jiġi Sidna Ġesu imdawwar bil-qaddisin tiegħu. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Flimkien, imlina mulej bit-tieba tiegħek. Flimkien, mulej bit-tieba tiegħek. Intraġġa l-bnedmin lejn it-trab u tgħidilhom, erġgħu lura intom bnedmin. 1000 sena huma għalik bħal jum tal-bieraħ li għadda jew bħal sara tal-lejl. Flimkien, imliena mulej bit-tieba tiegħek. Għalhekk għallimna noddu jiem ħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej, kemm seddum, ħenna l-qaddejja tiegħek. Flimkien, imliena mulej bit-tieba tiegħek. Imliena kmieni bit-tieba tiegħek biex nifirħu u nitennew ħajjitna kollha. Ħatkun fuqna l-grazzja ta' Alla Sidna, wettqilna inti x-xogħol ta' idejna, wetta iva xogħol idejna. Flimkien, imliena mulej bit-tieba tiegħek.
Issru u kunu lesti għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Matteo. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Issru mela, għax ma tafuhx il-jum li fih jiġi sidkom. Kunu jafu dan, li kieku sit id-dar kellu jkun jaf f'liema sara tal-lejl se jiġi l-ħalliel, kien jisar u ma jħallix min jinfidlu il-ħitan ta' daru. Mela kunu lesti intom ukoll, għax qatt ma tistgħu tobsru is-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. Intom min tgħidu li hu l-qaddej fidil u għaqli. Minu dak li s-siti qiegħdu fuq niesu biex jagħtihom jieklu fil-ħin? Ħieni dak il-qaddej li sidu jiġi u jsibu jaqdi dmiru. Tassew ngħidilkom li jafdalu ġidu kollu fideh. Iżda jekk dak il-qaddej ħażin jibda jgħid f'qalbu sidi jiddawwar ma jiġi u jaqbad isawwat lil sħabu l-oħra u jiekol u jixrob mas-sakranazzi. Sid dak il-qaddej jasal f'jum li hu ma jkunx jistennieh, f'sija li fiha jieħdu Alla rieda u jagħmlu bċejjeġ u jagħtih li ħaqhom in-nies ta' wiġġ ieħor. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tażżiż ta' snien. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnattfu minnu mietna. Din hija silta mill-kapitlu 24 ta' San Matteo hija meħuda pratikament l-aħħar kapitli ta' dan il-Vanġelu, l-ewwel Vanġelu, li għandu 26 kapitlu u anzi iżjed minn hekk. Imma hawnhekk qegħdin diġà nersqu lejn id-diskorsi ta' Ġesu li jitkellmu dwar it-tmiem ta' ħajjitna u tmiem id-dinja. Ħafna drabi fl-Evanġelju il-kelma jiġi bin il-bniedem tirreferi kemm għal tmiem id-dinja, dak li aħna sejħulu l-aħħar ġudizzju, u anke l-ġudizzju personali meta jiġi għalija personali fil-misteru tal-mewt. Fiż-żewġ miġijiet tiegħu Ġesu jinsisti fuq l-element tas-sorpriża. Ma tafx eżattament meta. Nafu li żgur, imma meta ma nafux. U din ħaġa tallimilna l-esperjenza. Għaliex inti ikollok nies eżis għalik li tafhom ħbib tiegħek, membri tal-familja tiegħek, l-lum qegħdin magħna wara le. U tibda tgħid imma jiena kelli ċans ngħid l-aħħar kelma ta' mħabba, kelli ċans nagħti l-aħħar tan-nieqa u nibqgħu dejjem dan id-dubju li jibqa' magħna. U din il-ħaġa ma tolqodx biss il min jgħaddi minnha, imma anke lilna li nibqgħu hawn. U Ġesu għalhekk jibda b'dik l-eżortazzjoni, issru ma tafux il-jum. Mela inti il-bagalja dejjem imħejjija. Tgħidlix bagalja hi, mhux il-kefen, imma hemm għalfejn nistenna sagħda jien biex nagħmel paċi ma' xi ħadd. Hemm għalfejn nistenna sagħda biex nagħmel qrara tajba. Tgħidlina
notor kuljum u nqer kull ġimgħa. Tagħmel sew. Tagħmel sew. Anki għaliex fil-punt tal-mewt jista' jkun tkun waħdek u inti ma jkollok saċerdot miegħek. Dak il-ħin inti kellem direttament il-Ġesu. Tħallinix ninfiret minnek. Ejda bil-qalb u tkun biżżejjed. Il-Knisja tagħti wkoll li jekk fil-punt tal-mewt aħna nagħmlu qatt ta' devozzjoni lejn il-kurċifiss. Darba kien hemm wieħed mażun li sħabu għamlu li setgħu biex ma jersaqx saċerdot leħ qabel imut. U wara li miet mingħajr saċerdot għax kien fil-mażunerija u sħabu tal-mażunerija ma ħallewx saċerdot jersaq leħ, ma jmux iqer. Sabu li b'difreħ, avolja ma tantx kellu saħħa, giref salib mal-ħajt. Dak kien sinjal li hu fil-punt tal-mewt avolja mċaħħat minn saċerdot ħass il-Ġesu qrib tiegħu. Aħna l-Madonna se ngħidu Rużarju minn hawn ftit ieħor, x'ngħidula fl-Ave Marija? Issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Ngħiduha 50 darba fir-Rużarju di. Meta nsellmu l-Madonna l-Knisja l-mitna nitolbuha li titlob għalina issa u fis-sija tal-mewta. Ma nafux meta, ma nafux kif. Forsi aħjar hekk, anzi naħseb jien il-mulej taħnina kbira. Għax kieku inti medi jew medija abba qali satej. Abba qali sija. Mentri qed niftakar faneddu sabiet ta' Dominku Savju li kien mallem tajjeb minn San Juan Bosco. Xaħat għallu Domenico, għallu kieku ngħidlek li 5 minuti oħra kien qed jilgħab ma' tfal. Se tmut, x'tagħmel? Nkompli nilgħab. Għaliex għax dana kien f'paċi ma' Ġesu, iqer ta' spiss, jitqarben kuljum. U San Juan Bosco, per eżempju, kien għalmu l-Domenico Savio, tivvintax penitenzi, meta tkun isħana ħu paċenzja, meta jkun il-bart ħu paċenzja, penitenzja biżżejjed. Min hu miżżewweġ għandu l-penitenzi tiegħu, min mhuwiex għandu oħrajn, l-isqof għandu wkoll. Kulħadd inħejju ruħna għal dik is-sija li ma nafux billi nkunu għaddejja fidili waqlin. Ġesu jikkundanna l-min ħajtu jaħliha fix-xalar. Mhux qed ngħid ma tiddefertix jew ma tistrieħx, imma inti hemm għalfejn taqqar il-proxmu biex minn għalik tgawdi inti. Jekk xi ħadd afdak b'responsabbiltà fuq ħadd ieħor, mhux se tieħu ħsieb il dak li jkun. Hekk inħejju l-bagalja ta' mhux b'mod affarijiet oħra. U fis-salm li qrajna llum hemm din il-frażi jiena tant toġobni. Għallimna noddu jiem ħajjitna sabiex nimxu bil-għaqal. Sa xi veri tot jiem ħajtek, ma tafx kemm għandek, kif nista' noddhom? Billi tgħix kuljum ta' nies. U tirrealizza li maħniex għal dejjem, ħabiba, maħniex għal dejjem. Ikollok kemm ikollok u jkollok kemm ikollok flus u poter, tkun m'intix għal dejjem. Allura mhux aħjar ngħixu ta' nies biex immutu ta' nies. Ejjew nitolbu l-grazzja tal-mewta tajba, tajdu li biex ġej illum. Imma din hija grazzja kbira li aħna
fil-punt tal-mewt għax ma nafux meta hu, ma nafux. Aħna nkunu maqodin ma' Ġesu. Tkun fejn tkun, għamilt x'għamilt, itolbu tħallinix ninfiret minnek, itloba l-Madonna, tkun miegħek fis-sija tal-mewt tiegħek. U għalhekk nitolbu, naf kemm hawn nies, eluf ta' nies li qegħdin fl-aħħar ta' ħajjithom. Issa, waqt li qed nagħmlu din il-Quddiesa, jew forsi l-qudiem hawn xi ħadd qed isegwiha fuq mezzi oħra tax-xandir il-qudiem matul il-ġurnata. Nitolbu għalihom biex il-mulej jagħtina l-grazzja lil kulħadd ta' mewta tajba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna li għamlu diġà l-vjaġġ l-aħħar wieħed. Bagalja u mhux bagalja, m'għandek bżonn passaport. Biljett maqtuħ one way, m'hemmx return. L-aġru biss imma dak eċċezzjoni, U nitolbuh il-mulej biex iħenn għal ħutna il-mejtin u jħaddanhom mal-ħnina tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu ħafna l-Afganistan. Dak kollu li tisma' dwar l-Afganistan f'daw il-jiem jinkwetak, jumiljana lilna li minn għalina nifmu ħafna. U nitolbu għal dawk in-nies li jħossuhom abbandonati, traduti. U nitolbu wkoll biex min għandu l-poter ikollu wkoll is-sens. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja. Il-mulej ġab il-paċi maħna ħafna drabi namlu għattrieta din il-paċi. Nibdew minn qalbna ma' xulxin u fid-dinja. Nitolbuh li jagħtina l-għaqal mhux noddu biss jiem ħajjitna, imma wkoll inħallu d-dinja aħjar milli sibniha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna bl-interċessjoni tal-qaddisin kollha. Mod speċjali llum aħna naħsbu fil-Madonna ta' Jaġnagura ġewwa l-Polonja. Allum il-Polakki jiftakru propju fil-Madonna is-sewda, din il-Madonna li hija ir-Reġina tal-Polonja. U bl-interċessjoni ta' Marija f'waħda mill-festi kbar tagħha fil-Polonja nitolbu il-grazzja li aħna nkunu dejjem ma' Ġesu, li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missija li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Int mulej b'sagrifiċċju wieħed magħmul darba l dejjem ksibta lik poplu u tajtu l-grazzja tal-adozzjoni. Kun twajjeb mal-Knisja tiegħek
u għatija d-doni tal-għaqda u slim bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Ksewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier Quddies. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li biħamilt kollox, li nbattulna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marja Verġni. U għatem irida tiegħek u kiseb għalik poplu Quddies u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewt l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fl-oli tas-smewiet. Quddies tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xogħġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi Għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna l-nubietna palma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħli nagħtijak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet.
Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa l-glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kifrit minnek is-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolmu. Ħenna lina mulej u għatina fejqan sħiħ. Fit-tiba tiegħek għamel li aħna nkunu fidili lejk sal-aħħar u li nsiru noġbuk f'kollox bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħar lil Alla. Nofru dan ir-Rużarju għal grazzja ta' mewta tajba. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid kif is-sema jekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issew dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u stieden għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba' misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek,
Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. ħobsna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna d-nubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li intu bismewwiti tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. ħobsna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna d-nubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina,
ħajja ħlewa ta' matana slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nikkunolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Mela avukata tagħna dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan turufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Itlob għalina Quddieshom Malla biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħliusa midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Quddies Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Pawl Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzoni. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina li tolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ekku nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka l-kbir Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Giuseppe għarus kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Infakru li t-tfal jistgħu jidħlu fuq il-website bekids.mt u jsibu diversi riżorsi u informazzjoni li jgħinuhom waqt il-preparazzjoni tagħhom biex jirċievu s-sagramenti. Inselmilkom.